Il-Gvern ippubblika t-termini ta' referenza ta' inkjesta amministrattiva li mistennija tistabbilixxi l-fatti u ċ-ċirkostanzi li waslu għas-serqa ta' 226 kilo reżina tal-kannabis mill-kustodja tal-Forzi Armati. Fi stqarrija ntqal l-inkjesta li se titmexxa mill-imħallef irtirat Jeffrey Valencia se tistabilixxi l-fatti li waslu biex id-droga maqbuda fil-Port Ħieles tinżamm fil-kwartieri tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħal Safi. Id-droga misruqa kienet parti minn aktar minn 4 tunellati reżina tal-kannabis li kienu nqabdu mid-dwana f'Ġunju li għadda. Jirriżulta li droga għaddiet fil-kustodja tal-Forzi Armati wara talba mill-Aġenzija tal-Qorti minħabba tilwima industrijali u l-possibilità ta' direttivi fil-Port Ħieles. Jidher li din il-kwistjoni għamet għax parti mid-droga maqbuda kienet għadha ma nqerdiċ. Iżda l-inkjesta se tinvestiga wkoll jekk ittieħdux il-miżuri kollha ta' sigurtà u jekk kienx hemm relazzjoni bejn il-proċessi, il-proċeduri u d-deċiżjonijiet meħuda minn kull dipartiment tal-Gvern b'rabta ma' dan il-każ. Fl-aħħar nett l-inkjesta amministrattiva mmexxija mill-imħallef Emeritu Valencia se tkun qed tislet il-konklużjonijiet u tressaq ir-rakkomandazzjonijiet neċessarji. Fid-dawl l-investigazzjoni tal-Pulizija u l-inkjesta maġisterjali mexxija mill-Maġistrat tal-Assa Antwan Ġus Bonnici għadhom għaddejjin, il-Gvern wissa li din l-inkjesta m'għandix tfixkel dawn il-proċedimenti legali. Fl-istess waqt il-Prim Ministru talab għal direzzjoni mingħand l-imħallef irtirat Valencia dwar il-pubblikazzjoni tal-inkjesta bilan li tkun issalvagwardjata l-integrità tas-sigurtà nazzjonali u l-proċess ġudizzjarju. Ġie spjegat ukoll li r-rapport tal-inkjesta għandu jiġi ppreżentat sa mhux aktar tard mill-14 ta' Marzu illi ġej.